Bikkejtuna, daħħaqtuna u paxxejtuna kienet biss waħda mir-reazzjonijiet tal-udjenza għad-dram Meta ġrejna wara x-xemx li bħalissa qed jittella fi spazju kreattiv fil-Belt. Id-dram miktub mill-attur u direttur Clive Piscopo għandu 4 konklużjonijiet differenti. Piscopo bħala kittieb għażel illi jħalli fidejn id-destin li ma' konklużjoni se tintwera fuq il-palk fit-tali prestazzjoni. Id-dram jitkellem fuq iż-żmien tal-lum. Iż-żmien tal-lum huwa mimli inċertezzi fil-ħajja tal-bniedem. U s-soltu l-udjenza ma tkunx taf kif ħajispiċċa d-dram. Fid-dram tiegħi laqqas l-atturi mu ħajkunu jafu. L-4 endings huma miktuba diġà u kienu rriħersjati, imma l-atturi jsiru jafu flimkien ma l-udjenza 5 minuti qabel it-tmiem. Mill-esperjenza tal-weekend l-għadda, il-ġimgħa Sibtu Ħadd fil-fatt ħarġu 3 konklużjonijiet differenti u l-udjenza vera laqatu dak il-mument li irrealizzaw illa għalhekk ħajintażel ending u mhux ieħor. Id-dram se jlaqqana 4 karattri differenti li wara numru ta' snin iddeċidew li jiltaqgħu mill-ġdid biex ifakru il-memorja ta' ħabib tagħhom li m'għadux magħna. Staqsejna x'reazzjonijiet kien hemm dwar il-famuża kwistjoni tal-4 konklużjonijiet differenti. Issa r-reazzjonijiet kienu tant pożittivi li naħseb fehmu għalfej irid ikun hemm konklużjoni differenti kważi kull darba. Ta' min ngħid li l-aħħar minuta ta' dram tispjega ħafna affarijiet u allura l-4 konklużjonijiet ġew ġustifikati. Mument li spikka għal Piscopo kien meta numru ta' atturi magħrufa li raw id-dram kienu impressjonati bil-mod kif inhu miktub u kif ittella. Qalt li daħħaqtuna, bikkejtuna u paxxejtuna. Allura jiena naħseb li kull min ħajjiġi bejn il-ħamis u l-ħadd ħajara storja umana li ħaddaħqek ħafna, ħażommu kien waħla ma s-siġġu tipprova taqta' x'inhu ġej u fl-istess ħin naħseb ħadħalli n-nies jaħsbu u jirrealizzaw kemm it-teatru huwa għodda qawwija u għodda ta' entertainment kbir. Id-dram jitkellem ukoll dwar kundizzjonijiet marbuta mas-saħħa mentali li għalkemm uħud minnhom għadhom meqjusa bħala tabu sabu vuċi fuq il-palk Malti. L-ammont ta' nies li ġew janquna wara u qalulna din hija l-ewwel darba li l-esperjenza tiegħi ġiet rappreżentata u jien ħassejtni normali għaliex l-uġigħ tiegħi li ħafna drabi ġorrejtu waħdi fiskiet għall-ewwel darba f'ħajti qed naraħ fuq il-palk. U dik hija esperjenza sabiħa immens li daw in-nies qed jirrealizzaw li huma rappreżentati u huma importanti wkoll fis-soċjetà. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.